70 rapport analitiku dwar sospetti raġonevoli ta' ħasil ta' flus jew finanzjament ta' terrorizmu ġew mibgħuta lill-Pulizija mill-FIU fl-aħħar sena. Dan ħareġ wara li l-Financial Intelligence Unit ippubblikat ir-rapport annwali għas-sena 2020, sena li kienet deskritta diffiċli mid-direttur Kenneth Farrugia. Is-sena 2020 rat numru rekord ta' rapporti ta' attivitajiet sospettużi b'total ta' 5175 rapport, żieda bi kważi doppju tal-li saru s-sena ta' qabel u żieda ta' kważi 4000 rapport mis-sena 2019. Dan fil-waqt il-intbatu aktar minn 4500 rapport l-awtoritajiet Maltin u anke oħrajn barranin. L-akbar ammont ta' rapporti f'dak li għandu x'jaqsam entitajiet huma relatati mas-settur tar-remote gaming, istituzzjonijiet tal-kreditu, istituzzjonijiet finanzjarji u kazinos. Dan fil-waqt li n-notara, l-accountants u l-awdituri kellhom l-akbar ammont ta' rapporti b'mod individwali. L-FIU kellha żieda fin-numru ta' impjegati fejn minn 70 impjegat fl-2019 żdiedu għal 98 fl-2020. Dan bil-fors kellu jsir wara r-rapport IBES tal-Manival. Matul l-aħħar xhur l-FIU għamlet 206 eżami ta' supervizjoni fuq entitajiet li jaqgħu taħt l-MFSA u l-Malta Gaming Authority. Preżentament l-FIU hija mmexxija minn Jasmine Gatt fil-kariga ta' chairman.